ġumma. Xin għalek għom ġeja? Le, mux għalek ċempiltlek. Il-għagġibir nsajt najdlek, illi dawk ta' Borġ. U dak li ġem mill-Australja, interessata ħafna fil-flettija. Tajjeb. Din aħbar tajba dal-għodu. Għattilom li għatfadlina 9 snin ċens? Tajjeb, issa najdlu l-Freddy. Tilis iġibu miegħek? Għax ma tħallax miegħek? Le, ma nistax nħallef miegħu. Għax irrid imur għand-tommu għax ċemplit li għandha xi bidli f'Sara fil-bitħa. U jrid imur jirranġaħula wara x-xogħol. Senħallik ma ħamur tibtax il-nesti. Nintaqgħu għal xi 9 tajjeb? Orra, ċaw. Spara ma għamx. Billi għajdu biex jirranġa dal-pum. Sen għamil issa. Never did that say shifting. Kollax kellu kieku? Jislipom kien.
imma u ħadd. Doris! Jaħasra jew għajnuni! Issa karta u ġan t-tifel waħdu! U kif ma jista' jisma' li ħadd? عندك تلفون؟ مستعجل بدك يركبوا؟ Grazie. ما أقبلت مع لقيت شي حاجة؟ Grazie. Violet! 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 ġem Freddy, il-kamra tal-kamra qed ma nistax niftaħ. Violet! Dove bombi cantare? Kifek? Violet! Calma, calma. X'insaħħa t-tifel. No,